Il-votazzjoni hija miftuħa! Għat-tieni darba fil-Malta Eurovision Song Contest, persuni neqsin mis-smieħ setgħu segwu dak kollu li kien qed jingħad u jitkanta fis-serata tas-semifinali tal-Eurovision. Fil-Malta Eurovision Song Contest 2025 kienu ġew introdotti għall-ewwel darba interpreti li waslu d-diskors tal-preżentaturi lit-telespettaturi ta' TVM Plus bil-lingwa tas-sinjali Maltija u l-lirika tad-diski kienet ukoll tradotta permezz ta' sottotitli. Dorian Kallus li għanieqsa mis-smieħ esprimiet li din is-sena kien hemm stennija akbar biex din il-komunità setet tgawdi l-festival lokali minkejja l-kondizzjoni tagħha. Is-sena saret ukoll, imma dis-sena konna qed nerġgħu nistennew iktar bil-ħer għax kemm il-subtitles u hopefully fil-futur li jkun fully interpreted, li jkun il-lingwa tas-sinjali tkun anke waqt id-diski. Skonta, il-komunità nieqsa mis-smieħ f'Malta m'għandix aċċess sħiħ għall-midja lokali. Ma' TVM News tkellmet ukoll waħda mill-interpreti, Kristjana De Bono, li spjegat ir-rispons li rċevew. L-rispons kien tajjeb, ntlaqat tajjeb ħafna, u għalina esperjenza sabiħa wkoll li nkunu qegħdin parti minn din is-serata. Huma qalu li dan huwa pass il qudiem għall-komunità nieqsa mis-smieħ, appellaw għal iktar inizjattivi ta' dan it-tip u modi oħrajn kif tista' tiġi implementata l-inklużjoni fix-xandir. Il-finali tal-Malta Eurovision Song Contest se tixxandar bil-lingwa tas-sinjali Maltija il-lejla fuq TVM Plus.